Il-ħamis fil-ħaxija il-ġurin li kellu jiddetermina jekk Kevin Mikallef li ju akkużat bil-qtil ta' ommu u citu f'darum fħal u wix f'siktu mentalment sabiex ikun jista' diġuri il-kas seħ fit 23 ta' Lulju tal-2018. Fi il-proċess il-ħamis fil axija tminja mid-disa ġurati konkludew il Mikallef ma kienx f’sensiħ me ta' wetta' l-omicidu doppju. Wara l nqara dan il-verdet, l-mħallif Konsuelo Xerri Herrera ordnat li l-Mikallef jinżan fl star Monte Carmeli fejn se tal-kura is seduta tal-ħamis kienet titratta fost l-oħrajn il-kontroreplika tad-difiża permezz tal-avukat François Dalli. Fil-fat Dr. Dalli fl-indirizz tiegħu spjega li l-każ in kwistjoni juri kemm l-imputat ma kienx fi stat ta' saħħa normali. Ta' minħabba l fatt li l-imputat lanqas biss ħarab iżda ta' ruħu bideħ lill-pulizija u saħansitra r-rabja mal-pulizija li ma bdewx jemnuh li kien wetta' ir reatu L-avukat il-rimarka u koll li l-imputat li ġif siktu kien disturbat ħafna ber tant li ma setax jorqot, għalli dani kompli konferma ma f f da kien ma kienx f-sensiħu għat il-kommissjoni tal Intant fi s-seduta tal-erba kien diġaġi rimarkat minn bosta professjonisti li mikalle fi soffri minn dizordni psikotika, marufa bħala Huntington, li taffetwa nervituri u li t-wassal għal mart mentali u koll. L-avukat Dalli sostna u koll li juhu l-imputat u għanki missiru, mietu b'din il-marda neurologika, għabel il-ġurin daħlu jiddeliberaw. L-imħallef Konsuelo Xerri Herrera sostniet fuq l-importanza tal-liġi fuq il-kuxjenza tal-istess ġurati. Ija rimarkat ukoll li d-deċiżjoni tagħhom trid tkun sostnuta fuq il-provi.